Meta l-Knisja fil-Konċilju Vatikan II ippruvat tagħti definizzjoni ta' dak li l-liturġija, fi ftit kliem qaltilna li l-liturġija hija l-fus li madwaru l-ħajja tal-Knisja iddur, imma wkoll huwa l-punt li minnu l-ħajja tal-Knisja titlaq. B'dan kollu il-Knisja riedet bħal donna turina li iċ-ċentru tal-ħajja tal-Knisja kollha kemm hija l-qima li aħna flimkien bħala Knisja nagħtu lill-Alla. Mhix esperjenza sempliċement individwali li jiena nitlob, imma hija t-talba tagħna flimkien. Il-qima li aħna bħala Knisja kemm fuq din l-art u anke l-Knisja li diġà qiegħda tgawdi lill-Alla fil-ħajja ta' dejjem nagħtu lill-Alla bħala l-ħallieq tagħna. Maqudin flimkien ma' Ġesu, l-iben ta' Alla ħuna l-kbir, imma imqegħdin flimkien permezz tal-Ispirtu Santu. Il-liturġija tal-Knisja hija maqsuma fi tnejn. Għandna l-liturġija tas-sigħat, dak li normalment aħna ngħidulu l-brevjar, dak li l-saċerdoti u reliġjużi huma fid-dmir li jitolbu faqda sħiħa mal-Knisja u flimkien ma' Ġesu, u għandna dik il-parti tal-liturġija li forsi aħna iktar familjari magħha li hija l-Quddiesa, b'mod speċjali l-Quddiesa ta' Nhar ta' Ħadd. Meta nitkellmu fuq il-Quddiesa fejn l-insara jiltaqgħu flimkien ma' Ġesu biex ifaħħru u jqimu lill-Missier fl-Ispirtu Santu, aħna qegħdin nitkellmu fuq esperjenza li mhix umana, qegħdin nitkellmu fuq esperjenza divina. Il-lingwa Maltija tgħinna ħafna biex nifhmu din l-esperjenza. Il-kelma Quddiesa minnha nnifisha għandha l-istess serq tal-kelma Qaddis. Mela allura dak li aħna qegħdin nieħdu sehem fih, l-għan ewlieni tiegħu huwa li jgħinna nersqu lejn Alla il-Missier, nilħqu l-perfezzjoni li Alla nnifsu jistedinna għaliha. Qaddisin tkunu għax qaddis jien il-mulej Alla tagħkom. Kif Ġesu sar bniedem bħalna u ħa fuqu n-natura tagħna l-bnedmin, hekk il-bniedem permezz tal-esperjenza tal-Quddiesa huwa mistieden biex jidħol fid-divin ta' Alla. F'talba li ngħidu fil-Quddiesa meta s-saċerdoti ħallat l-ilma mal-inbit, ngħidu bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikollna sehem min-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Dan huwa sew dak li jiġri fil-Quddiesa. Mhux sempliċement mhix azzjoni maġika, imma hemm proċess li l-Knisja tgħinna nidħlu fih. Ma ninsewx ukoll li t-talba tal-Quddiesa għaliex din hija l-aqwa talba li aħna għandna. It-talba tal-Quddiesa hija t-talba li tressaqna fil-qalba tal-misteru ta' Alla. U allura wieħed irid jifhem li dak li jsir fil-Quddiesa mhux għax qed nagħmlu Alla, imma huwa Alla li qiegħed jagħmlu permezz tagħna. Aħna qegħdin nitqazzu bil-grazzja li jagħtina Alla nnifsu. Minn hawnhekk jiġi wkoll li l-Quddiesa mhix proprjetà tiegħi bħala saċerdot li niċċelebra jew inkella tal-komunità li qiegħda tiċċelebra Nhar ta' Ħadd. Papa Benedittu XVI fl-opera Omnia tiegħu dwar il-liturġija jafas ħafna fuq il-fatt li aħna qatt m'għandna niċċelebraw Ewkaristija li tkun ikkundizzjonata jew infassla skont il-bżonnijiet jew l-ħtiġijiet tal-individwu jew tal-komunità. Għaliex hija l-wirt tal-Knisja. Meta aħna qegħdin nitolbu l-Quddiesa m'aħniex nitolbu waħedna, anke waħedna bħala komunità, imma qegħdin nitolbu mal-Knisja kollha kemm hi. Hekk hija ħaġa sabiħa li taħseb fiha. Hekk anke aħna nitkellmu bħalissa, żgur x'imkien fid-dinja qiegħda tiġi ċċelebrata l-Ewkaristija. U dan jimliena b'ħafna tama u b'ħafna kuraġġ. Għaliex ħaddieħor waqt li aħna qegħdin għaddejjin bil-ħidma tagħna jew bil-ħin liberu tagħna, ħaddieħor qiegħed jitlob f'isimna u għalina. Qiegħed idaħħalna bil-mod f'din l-esperjenza ta' Alla.